Wieħed jistenna li l-Ministru responsabbli mill-familja u s-solidarjetà soċjali jkun jaf kemm tiswa ħobża tal-Malti, speċjalment meta jkun għadu kemm indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-benefiċċji soċjali għal min hu batut u min ma jistax ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Iżda oħroġ il-ħaġeb lanqas il-Ministru Michael Falzon ma jaf kemm tiswa ħobża tal-Malti. Bekk, il-Ministru responsabbli mill-ġlida kontra l-faqar jingħaqad ma' Chris Fearn u Robert Abela, iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Laburista li waqt il-programm Xarabank ma kinux jafu jgħidu kemm tiswa ħobża tal-Malti. Ministru, x'aqt nistaqsik hemm mistoqsija li saret liż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Laburista lil Chris Fearn u Robert Abela, inti taf kemm tiswa ħobża tal-Malti? Inti taf kemm tiswa ħobża tal-Malti? Mhux il-ħobża tal-Malti interessati. Però mistoqsija sempliċi ħafna. Taf kemm tiswa ħobża tal-Malti? Miżżaqt tiegħi naħseb taqbel miegħi ma tantx nikol ħobża. Mhux tal hekk tal-li fit-tweġiba l-mistoqsija sempliċi l-Ministru Michael Falzon qal li mhux xogħlu li jixtri l-ħobż. Però naħseb li ħaġa li l-konsma forsi minnu batut. Ma tafux kemm tiswa. Jiġifieri intkom l-interess tagħkom huwa issaqsi fuq ħobża tal-Malti u fuq riżultati li bidlu l-ħajja ta' tant eluf ta' nies. Ma nafx kemm tixrax mhux xogħol li mhux il-ħobż, ċarment tixtieq il-mara. Jiġifieri huwa b'daqshekk jiġifieri huwa xi insult. Nipprovu ma niklux ħafna biex forsi naqqas ftit. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet l-aktar mistoqsija li qanqlet interess fuq il-medja soċjali mill-programm Xarabank kienet dik dwar kemm tiswa ħobża tal-Malti. Chris Fearn qal li tiswa 25 ċenteżmu, filwaqt li Robert Abela qal li ma jafx kemm hija xi-tifla ma tħobbix. Nixtri l-burger buns għax iktar nixtri burger buns għat-tifla minn ħobża tal-Malti għaliex it-tifla l-ħobża tal-Malti ma tħobbix. X'kemm tiswa ħobża tal-Malti? Ħobża tal-Malti tiswa xi 25 cents. Dawn kienu r-risposti ta' żewġ kandidati għat-tmexxija Laburista li eventwalment xi ħadd minnhom irid ikun Prim Ministru ta' pajjiżna. Iżda ħadd minnhom ma jaf kemm tiswa dik li probabbilment il-aktar ikel ikun smat minn min qed ibati biex ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Ħobża kbira tal-Malti tiswa madwar euro.